kompla kiber il-fenomenu tal-votanti indeċiżi. Fluq it-tielet ġimgħa tal-kampanja elettorali, is-survey tal-Malta Today qed juri li kull ma jmur qed jiżdiedu l-persuni minn fost dawk eliġibbli li jivvotaw nhar is-26 ta' Marzu li ġej illi ma jafux kif jew jekk u mhix se jkunu qed jixħtu l-vot tagħhom. L-istess tħarriġ qed juri li d-distak bejn iż-żewġ partiti issa niżel għal 26,000 vot, bi 3.7% ta' dawk li votaw lill-Partit Laburista fl-2017 issa qed jgħidu li se jvotaw lill-Partit Nazzjonalista. Dan is-survey qis fil-kalkoli tiegħu perċentwal ta' voti li ma jkunux validi. Fl-aħħar elezzjoni ġenerali, 1.2% tal-voti jew aktar minn vot minn kull 100 ma kinux validi. Skont il-Malta Today, mill-aktar ċifri riċenti li għandhom, il-voti validi fl-elezzjoni li ġejja se jkunu madwar 86.6%. Intant l-ex-mexxej Laburista Alfred Sant permezz ta' post fuq Facebook wassal messaġġ dirett lil sħabu u qal li hemm ħafna Laburisti li jinsabu irrabjati u li mhumiex jidru fis-sondaġġi. Sant qal li hemm faxxa mhux żgħira ta' votanti ta' tendenza Laburista li jew mhux se jmorru jivvotaw jew se jħassru l-vot tagħhom.